Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Merħba darbohra, grazzi tal-li rġajtu għaddin is-segwuna. Illum fuq domanda oħra. Ħanitkellmu dwar it-tieni gwerra dinija, in-Nazisti u l-Annenerbe. Mela, pratikament it-tieni gwerra dinija ġejja minn ħafna qabel, kienet ġejja mill-ewwel gwerra dinija għalxiex. Għax wara li Ġermanja tilfet fl-ewwel gwerra dinija kellha tħallas l-ispejjeż tal-ewwel gwerra dinija. U x'ġara, il-Ġermanja waqt f'riċessjoni nies qatt ma kienu kuntenti u segretament bdew jingħaqdu ċertu social clubs u daw is-social clubs bdew jarmaw ruhom. U ġara li fin-1933 Hitler tara fil-poter. U kif tara fil-poter kellu grupp ta' ħbieb u wieħed minnhom kien Heinrich Himmler li tafgħu head of the SS. Issa Himmler u Hitler kellhom l-istess jisom ideoloġija x'kienet li jerġgħu jġibu r-razza Arjana fil-preżent. X'voldi li dir-razza kienet superjuri li kienu jaħsbu li kienet bniet it-tempji kollha ta' madwar id-dinja u affarijiet oħra, teknoloġija, ċertu affarijiet li daw spiċċaw bħala leġġendi u Alla tfolots li kienu jadoraw dak iż-żmien. Issa, mela, Himmler kien għamel sezzjoni li kien isejħula Annenerbe. Annenerbe kienet sezzjoni li kienet titratta l-arkeoloġija, jippruvaw jagħmlu jiddeċifraw ancient text u affarijiet oħra. Himmler kien qabad jiġbor dawn l-artifacts u ħafna minnhom kienu jindbatu f'spedizzjonijiet f'postijiet differenti. Imma ġara li kellhom xi ħaġa kienet viċin tagħhom, ma kellhomx għalfejn jqogħdu jiġru l-ammolaw. Dik kienet l-ispjera tal-Unġinu. L-ispjera tal-Unġinu, għal min ma jafx, kienet dik l-ispjera li nifdet il-Kristu fuq is-salib. Fejn jgħidu li l-Unġinu għama u wara ftit ġiegħara u sar Kristjan mal-ewwel. U din l-Spear of Destiny jgħidu li għandha poteri kbar, bħal eżempju tirbaħ il-battalji u immortalità wkoll. Il-leġenda tgħid li Karlo Magnu li kien l-ewwel imperatur ta' Ruma kellu din l-ispjera u rebaħ 46 battalja u qatt ma telef dawn. U fl-aħħar battalja kien talaq il-lanza u miet. Issa l-istess irrepetit l-istorja fejn jumejn qabel ma mit Hitler, l-Amerikani kienu daħlu ħadu din l-ispjera. Din l-ispjera intilfet ma' żmien, kien hemm rikostruzzjonijiet tagħha u madwar id-dinja jeżistu tlieta li jgħidu li huma li hija l-propja spjera, ma naħseb l-ebda waħda mija awtentika. Issa, din l-idea ġiet meta Hitler kirra l-ispjera u ra l-futur u ħass li ħajkun ta' poter u rrid iżomma u żamma sigrita fin-1935 mexxija ġo Katedral St. Catherine biex tkun safeguarded. Himmler qabbat lil Alfred Rosenberg. Alfred Rosenberg għal min ma jafx kien omosessuali u fl-ideoloġija tan-Nazisti dik ma kienx tapplika, imma peress li Alfred Rosenberg kien arkeologu tajjeb, Himmler kien għala għajn waħda u ħalli jaħdem fuq da xogħol. Kien intbat f'ħafna diversi spedizzjonijiet fosthom it-Tibet fej storja tad-daħ u vera tad-daħ kienu daħlu ġo monastieru, ser u dak li kienu jgħidu li kien Yeti u fin-1938 ġrat l-istorja u dal-Yeti ħaduh biex jistudjawh fejn skoprew li kien polar bear ibbalzmat ħażin bisnin ta' kelb. U dan ingħata lil Mussolini mbagħad bħala rigal tad-daħ ta' vera. Spedizzjoni oħra fejn
Dan l-erbe provaw jisirqu po ta' Yeti u skalp, fejn illum il-ġurnata nafu li dil-po hija ta' xadina u l-iskalp huwa sorm ta' naġa, ħabba l-forma ta' kifijat. U intbatu f'ħafna postijiet ukoll dan l-erbe. Darba tkellimt ma' bniedem li kien jaħseb li xi darba qabel il-gwerra, qabel ma faqqat il-gwerra sew, kien hawn xi ħadd minn dan l-erbe u Malta jinvestiga. Imma m'għandna l-ebda prova fuq hekk. Allura jekk hemm xi ħadd hemm barra li jista' jgħinni u nkunu nistgħu ninvestigaw iktar, welcome. Pratikament dan l-erbe nfirxet ma' kullum kien. U kellna l-istorja ta' Eldorado, il-piramidi u ħafna affarijiet oħra fejn kien hemm dak il-film famuż ta' Indiana Jones, Raiders of the Lost Ark, fejn minn hemmhekk propjament bdiddilna għamral dil-biċċa tax-xogħol fejn alright pseudo science, imma daw kienu qed imorru lura biex jaraw daw il-leġendi kollha għalfejn. Hemm da bħal leġenda ta' Thor. Il-martel ta' Thor jew is-sajjetta li kellu Thor. Thor kellu mill-lider dal-martel twadbu jerġa' jiġi lura u kellu poteri kbar. Issa jista' jkun li dal-martel jissinifika poter. Ġifieri min ikollu dal-martel ikun bħal Prim Ministru jew President ta' dak iż-żmien. Dal-martel qatt ma nstab, stabu tekst antiki, depictions u affarijiet oħra u statwi u xi figurini żgħar. U ovvjament il-leġenda ta' Odin, Thor u Loki. Imma parti minn hekk daw l-erbe mbagħad kienu marru is-South America fit-tempji kienu qegħdin ifittxu s-Sandisk, għax is-Sandisk kienu jgħidu li huwa gateway għal xi ħaġa, kienu marru fil-piramidi wkoll ifittxu u f'ħafna postijiet oħra nsterqu ħafna affarijiet, għamlu ħafna ħsara fuq, pereżempju kienu jieħdu plasters biex jippruvaw jaraw jekk kienx hemm xi secret text madwar id-dinja kollha mbagħad ikun jistgħu jqabblu l-kliem li qatt ma rnexxielhom. Waħda minnhom fi Sweden għamlu ħsara kbira irreparabbli għax ma kinux professjonali fix-xogħol tagħhom u wassal biex iddeterjora l-ġebla iktar. U llum il-ġurnata nistgħu naraw ħsara. Fost dawn l-artifacts insibu storja fejn Heinrich Himmler kien hemm dal-artifact ċarruta jsib ċarruta bil-dan hawn. Hemm xiena insomma fuq diċ-ċarruta u diċ-ċarruta kienet jgħidu li għandha xi poteri. U kien ġiġa lesta post fil-kastell tiegħu Himmler biex dan hawn jeżibiha. Imma di qatt ma rnexxielu tkun fidu, kienet qiegħda f'idejn Nazzisti imma meta kien hemm dak iż-żmien kienu għamlu dil-maxin li tiddeċifra secret codes tal-Ġermaniżi, kienu qabdu dal-messaġġ u kienu daħlu qabel il-Ġermaniżi biex jieħduha dil-biċċa xogħol. Storja oħra rigward Himmler fejn hu kien jaħseb li hu dixxendenti mill-ewwel re tal-Ġermanja li kien jismu Henry de Fowler, fejn da Henry de Fowler mill-lider kien irċieva messaġġ man xi ħadd fejn qallu inti tkun ir-re tal-Ġermanja, ma nafx kif, ma insomma, out of nowhere. U ġara li fil-1936 kienet ħatkun delu l-1000 sena mill-mewt tar-re Henry. U Himmler peress li kien jaħseb li hu dixxendenti da Henry, kien raħħa bħal ta' opportunità u propaganda biex jagħti iktar moral lill-Ġermaniżi u jagħti iktar din l-ideoloġija tal-Aryans. Fejn da kien hemm ċerimonja u fetħu l-qabar fejn il-mara ta' dar-re kienet għamlet qabar, relikwa. U kif fetħu l-qabar ma sabux il-ġisem, sabu qabar vojt. U da f'daqqa waħda inqala konfużjoni u Himmler qabad is-soldati biex jiftħu l-oqbra kollha insomma biex isibu dal-ġisem mitluf fejn opportunatament jew mirakolożament
instab dal-ġisem u kienet inħolqot ċerimonja bl-orgni u affarijiet oħra u daqs li kieku marru Mekka daw għal-jom il-Ġermaniżi kienet. Mela dil-gwerra. X'kienet dil-gwerra? Dil-gwerra kienet ġennata kbira fejn ħafna atroċitajiet saru, nqatlu ħafna nies. L-Ingliżi wkoll qatlu n-nies tax, pereżempju l-Indja qatlu 300,000 ruħ għax ħadu r-ross kollu li kien hemm biex jagħtu l-ikel lis-soldati. Voldiri sar ħafna ħsara fid-dinja dil-gwerra. Kienet ġennata kbira, waħda kienet il-flus u l-oħra kienet naqbad issejħilha stupidaġni kbira fejn daw l-affarijiet huma kollha leġġendi u ma kien hemm xejn sostanzjali. Imma biex tara fejn ħsieb jista' jwassal għal dan kollu huwa vera stramp għalija u taddaħ fl-istess ħin għax kif jista' jkun sitwazzjoni bħal di marret daqshekk out of hand. Ma jistax ikun jinnaf irid ikun hemm grupp li vera kienu mġienen. Illum il-ġurnata nafu li ħafna minn dal-affarijiet li nġabru nsterqu qed hemm ħafna minnhom li hu mitluf u misruq u forsi xi darba jinġabar da kollu li nstaraq. Mela, apparti l-għalen dawn il-nazisti kienu jagħmlu b'ħafna affarijiet. U nafu li fin-1914 meta kien hemm l-ewwel gwerra dinjija iż-żewġ naħat jiġifieri Ġermaniżi u l-Ingliżi kienu jaraw dwal li kienu jaħsbu li kien tan-naħa l-oħra. Fejn da dwal kienu jaħsbu li huma hot air balloons bid-dawl imma hot air balloon ma jitlaqx hekk, bum. Kienet xi ħaġa stramba, ma kien hemm dal-ewwel rapporti. Ġara fil-1933, eżatt kif tala fil-poter Hitler, l-ajtaj li waqgħu fuq f'Maġenta. Dan ġabar Mussolini għala il-lok kollha tal-postu il-ġurnalisti kienu imħeġġa biex ma jitkellmux b'modi mhux daqshekk sbieħ. U dan l-oġġett ħaduh il-Vatikan. Fejn żamm fil-Vatikan u bagħtu lill-Ġermaniżi. U l-Ġermaniżi saqsew jekk hux tagħhom dal-oġġett. U qalulhom le, imma kieku jkun tal-ostja kieku nistudjaw flimkien u hekk għamlu mill-lieder. Hemm xi karti u xi affarijiet oħra li jidhru li tal-epoka bħal-Linka u l-karti jidhru eżatt li tal-epoka, imma nieqsin minn ċertu timbri u affarijiet dettalji żgħar oħra. Imma ma ninsewx li pereżempju x'aktarx kien hemm komunikat biex jaraw jekk għadx ġara l-istess accident x'imkien ieħor madwar id-dinja, imma daw il-komunikati jkunu qasmin ġo parts fejn ikun diffiċli tiddeċifrah biċċa waħda. Mela, l-Amerikani fil-Kungress dal-aħħar qed joħorġu jitkellmu l-whistleblowers u David Grush semma din l-istorja fejn x'aktar anki Colonel Corso wkoll kien imdaħħal f'dil biċċa xogħol peress li kien qiegħed fil-Foreign Division. Pratikament l-istorja qiegħda hemm ma nafux hekk xi vera jew le, imma hemmhekk qiegħda l-istorja. Grazzi tal-li segwejtuni sawhekk, nispera li oġbitkom. U l-ġimgħa d-dieħla ħanitkellmu fuq xi ħaġa oħra li żgur ħadd interessakom. Narakom.